Il-ħadd it-tajjeb, illum 26 ta' Marzu, il-ħames ħadd tar-Randan, nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna mill-parroċċa ta' Ħażebbuġ. Jikkonċelebraw l-Arċipriet Dun Albert Buħaġar u membri mill-kleru tal-parroċċa. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Aħna llum ċabċabnilu lil Mulej għakke se nagħmlu ħadd li ġej ukoll f'ħadd il-Palm u mbagħad fil-ġimgħa kbira nċabċbuwielu kif ngħidu bil-Malti għax aħna l-bnedmin hekk magħmulinux. Fil-bidu tal-Qudies jew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba lil Mulej ma ringrazzjajniex biżżejjed, ta' kemm ma ċabċabnilux biżżejjed u nitolbuh maħfra ta' kemm il-darba ċabċabnielu bid-dnubiet tagħna. Mulej ħniena. Int li tħen għal kulħadd. Għafrinna meta nwarbu jew ma nagħtux każ ta' dawk li qegħdin ibatu. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li għajjemt lil Lażru mill-mewt għafrilna meta ma nieħdux ħsieb il-ħajja tal-oħrajn. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int tajt ħajtek għalina, għafrilna meta nkunu egoisti u ma naqsmux dak li għandna mal-oħrajn. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna tina l-għajnuna tiegħek biex bil-ħeġġa kollha ta' qalbna ngħixu bl-istess imħabba li urina ibnek meta kien moti għal-mewt għalina. Kulli Alla u miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Hekk qal Sidi l-Mulej, ara, jiena niftaħ il-qobra tagħkom,
poplu tiegħi, u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-mulej meta niftaħ il-qobra tagħkom u ntellakom mill-qobra tagħkom, poplu tiegħi. U jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqiegħdkom f'artkom u tkunu tafu li jiena l-mulej. Hekk għedt u hekk nagħmel, oraklu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ħajr lil Alla. Ant il-mulej hemm it-tjieba, flimkien ant il-mulej hemm it-tjieba. Min l-art insejjaħlek mulej, isma' Sidi il-leħen tiegħi, ħajkunu widnejk miftuħa, jiena u nitolbok bil-tniena, flimkien ant il-mulej hemm it-tjieba. Jekk tal-tijiet intati każ mulej, Sidi, min jista' jżomm sħiħ. Imma għandek hemm il-maħfra biex jekk inqimuk fil-biża' tiegħek. Flimkien ant il-mulej hemm it-tjieba. Jien lill-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu nittama. Tistenna ruħi lil Sidi, aktar milli l-assisa isseb. Flimkien ant il-mulej hemm it-tjieba. Jistenna Iżrael lill-mulej, għax ant il-mulej hemm it-tjieba u l-fidwa għandu bil-kotra u li jifdi lill-Iżrael minn ħtietu kollha. Flimkien ant il-mulej hemm it-tjieba. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux jogħġbu lil Alla. Issa intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jammar fikom. Jekk xi ħadd ma għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk Kristu jammar fikom għalkemm il-ġisem hu mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu hu ħajjitkom minħabba l-ġustizzja. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jammar fikom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħar lil Alla. Jien u il-qawmien u l-ħajja jgħid il-mulej, kull min jemmen fija dan ma jmut qatt. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kien hemm wieħed marit, Lażru minn Betanja, ir-raħal ta' Marija u oħta Marta. Marija kienet dik li dilket il-mulej b'żejt ifuħ u xuttatlu riġlejh b'xuxita u Lażru il-marit kien huwa. Iż-żewġ nisa bagħtu jgħidlu l-Ġesu, mulej, ara ħabibek marit. Meta sama l-aħbar Ġesu qal din mhix marda tal-mewt, iżda hija l-glorja tal-Alla. Biex bija tingħata glorja lill-iben ta' Alla. Ġesu kien iħobbhom lil Marta u lill-oħta u lil Lażru. Meta sama li dan marat, baqa' jumejn oħra fejn kien, u mbagħad qal lid-dixxipli, ejjew nerġgħu immorru l-Ludija. Qalulu d-dixxipli, Rabbi, il-lut għadhom kemm kienu qegħdin ifittxu li ħaġruk u inti riġa sejrem? Weġibhom Ġesu, mhux 12 siegħa fiha l-ġurnata? Sakemm wieħed jimxi binar ma jitfixkilx għax ikun qiegħed jara d-dawl ta' din id-dinja. Imma jekk jimxi bil-lejl jitfixkel għax ma jkollux dawl.
Għalilhom hekk u mbagħad is-sok tgħidilhom ħabibna Lażru rieqed, iżda ħammuru nqajmu. Qalulu d-dixxipli, mulej jekk kienu rieqed jiġifieri se jfieq. Iżdu Ġesu kien tkellem mill-mewt tiegħu. Huma ħaduha li kien qalilhom fuq l-irqad ta' meta wieħed ikun binas. Imbagħad qalilhom ċaru tont, Lażru miet. U jiena nifraħ minħabba fikom li ma kontx hemm ħalli temnu. Iżda ejjew immorru saħdejh. Tumas imlaqqa mit-tewmi qal l-isħabu d-dixxipli, immorru aħna wkoll ħammutu miegħu. Meta wasal, Ġesu sab li Lażru kien ġajlu 4 ijiem fil-qabar. Betanja kienet qrib Ġerusalemm, xi 15-il stadju lil hemm minnha. Ħafna lut kienu ġew għand Marta u Marija biex ifarġuhom minħabba ħuhom. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqgħu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu, mulej kieku kont hawn hija ma kienx imut. Imma wkoll issa jiena naf li kull ma inti titlob lill-Alla, Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha, ħuk jerġa' jqum. Qaltlu Marta, jiena naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu, jienu l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija wkoll jekk imut jgħix, u kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temnu int dan? Weġbitu, iva mulej, jiena nemmen li int il-Messija li bent Alla dak li ġie fid-dinja. Kif qalet dan marret issejjaħ lill-oħta Marija u minn taħt l-sin qaltilha li mallem hawn u qiegħed isejjaħlek. Dik malli semeta qamet minnu fih u marret ħdejn Ġesu. Ġesu kien għadu ma daħalx fir-raħal, imma baqa' fejn kienet ġiet tiltaqa' miegħu Marta. Il-lut li kienu d-dar ma' Marija biex ifarġuha, kif rawat malajru toħroġ, marru warajha għax sħajluha sejra lejn il-qabar biex toqgħod tibki hemm. Meta Marija waslet fejn kien Ġesu u ratu nxteħtet f'riġlejh tgħidlu, mulej kieku kont hawn hija ma kienx imut. Ġesu kif ra lilha tibki u l-lut li ġew magħha jibku wkoll, ħassruhom anqal u tħawwat ħafna. Fejn qedtuh staqsihom? Huma weġbuh, mulej ejja wara. U Ġesu beka. Għalhekk il-lut qalu ara kemm kien iħobbu, iżda xi wħud minnhom qalu ma setax dan il-bniedem li fetaħ għajnejn il-għama jagħmel ukoll li dan ma jmutx. Ġesu ħassruhom anqal għal darb'oħra u resaq lejn il-qabar. Dan kien għar magħluq bi blata fuqu. Ġesu qal, neħħu l-blata. Marta oħt il-mejjet qaltlu, mulej, issa beda jrejjaħ ġajlu 4 ijiem mejjet. Qalilha Ġesu, metlekx li jekk inti temmen tara l-glorja t'Alla? Imbagħad neħħew il-blata. Ġesu rafa' għajnejh il fuq u qal, Missier, irrodlok ħajr li smajtni. Kont naf li inti dejjem tismani, imma qed dan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemmnu li inti batni. Kif għalhekk għajjad bleħenoli, Lażru oħroġ. U dak li kien mejjed ħareġ, bidejh u riġlejh infaxxati u b'maktur ma' wiċċu. Ġesu qalilhom, ħollulu l-faxex u ħalluh imur. Ħafna mill-lut li kienu ġew għand Marija u raw dak li għamel Ġesu, emmnu fih. Il-kelma tal-mulej, tifħir l-Evanġelju nitnaħtfu mit-tiegħi. Jiena l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temnu inti dan? Ġesu jagħmel din il-mistoqsija lil Marta
oħt Lazzru u Marija, 3 mill-ħbieb intimi ta' Ġesu. L-Evanġelju li għadna kemm smajna llum jgħidilna ċar li Ġesu kien iħobbhom ħafna lil Marta, Marija u Lazzru. Fil-bidu tal-Evanġelju li smajna tasal l-aħbar lil Ġesu lil ħabib tiegħu Lazzru marit. Mulej, ara, ħabibek marit. Il-Mart ipoġġi lilna nfusna l-bnedmin wiċċ imbiċċ mal-fraġilità tagħna u wkoll mal-misteru tal-mewt tagħna. Il-marit spiss jgħaddi minn mument ta' umiljazzjoni kbira. Donnu dak kollu li ħabb u li joss jibda jċedi u jitbiet minnu. Il-Knisja takkumpanja lil morda bis-sagrament tad-dilka tal-morda. U meta jasal il-mument tal-mewt, il-faraġ tal-Knisja jieħu l-forma ta' dak li nsejħulu il-vjatku, li huwa s-sagrament tad-dilka tal-morda, imsieħeb mal-Ewkaristija, li tingħata lil min ikun qed joqrob lejn l-aħħar mumenti tal-ħajja tiegħu fuq din l-art bħala l-ikla qaddisa għal vjaġġ li jwassal fl-eternità. Aħna l-isfijiet inħeġġu lil-insara tagħna li meta aħna jew qraba tagħna nidħlu fl-isptarijiet jew f'residenzi ta' kura, ninfurmaw mal-ewwel lil minu responsabbli li aħna nixtiequ l-faraġġ u l-konsolazzjoni tas-saċerdoti u tas-sagramenti. Huwa importanti li nagħmlu din l-għażla u ninfurmaw lil minu responsabbli b'din l-għażla. Fl-iklim ieħor, meta tidħol l-isptar, ħadd ma jrid jidħol l-isptar, imma kultant ikollna bżonn. Da żmien tittafżhom li tixtieq titqarben jew ikollok bżonn il-faraġ tal-qassis, tittafża inti. Aħna l-isfiet qed infakrukom li meta tidħlu l-isptar jew nkella tkunu f'residenzi ta' kura, hemm bżonn tgħidu isma' jiena nisranija Kattolika, jien nisrani Kattoliku, nixtieq il-faraġġ u l-għajnuna tas-saċerdot. Jekk ma nagħmlux hekk, is-saċerdot ma jkunx jista' jiġi. Jiddependi mill-għażla tagħna. Aħna l-isfiet qed ngħidulkom għamlu din l-għażla ċara mill-bidunet biex nikkoperaw ukoll mal-awtoritajiet, tajjeb. Il-mewt tiġi l-aħwa, issa jiena ħanajdilkom xi ħaġa personali, mhux qiegħda fl-ittra pastorali, jien ngħidlu l-Ġesu, meta trid inti, imma m'iniex maġġel. Sewwa, għajdu ilu di l-Ġesu, meta trid inti Sinjur, imma m'iniex maġġel, issa xorta se jagħmelu, imma hu jkun jaf li jiena m'iniex maġġel sewwa. Dak il-kju kulħadd iqabbes, mhux veru, dak il-kju kulħadd iqabbes, ara tkun qed tistenna biex titla xi ajruplan kulħadd jipprova priority. Imma dak hemmhekk dak il-kju nqabżu kollha kemm aħna. Insomma, ngħid jien il-mewt tiġi u tiġi fuq kulħadd. Hija mument ta' firda u fl-istess ħin għall-insara, mument li nitnu f'qoxritna u niskopru l-qawwa tal-Mulej Ġesu li salla palina u rxoxta. Ġesu quddiem il-misteru tal-mewt tal-ħabib tiegħu Lazzru beka. Il-bikja ta' Ġesu hija bikja sinċiera. Tfakkarna li huwa l-magħmul bniedem. Tfakkarna li l-misteru tal-mewt ma jbeżżax biss lilna bnedmin dgħajfa, ma jolqot fil-laħam il-ħaj lil kulħadd. Anke quddiem il-mewt tiegħu Ġesu beża. Ftakru fl-ort tal-Ġetsemani li jaraq l-araq tad-demm jifhem se jgħaddi minn fuqu. Malli wieħed minna jmut, tajjeb li jissejjaħ is-saċerdot. Fl-isptarijiet tagħna min ikun afża, għalhekk importanti l-aħwa dak li qednilkom, min ikun afża li jixtieq il-konsolazzjoni tas-saċerdot,
ikollu wkoll it-talb tas-saċerdot immedjatament mal-mewt tiegħu. Is-saċerdot ikun hemm ukoll preżenti biex jitlob mal-familjari u jagħtihom ukoll il-faraġ tal-kelma ta' Alla u tal-preżenza tiegħu. F'dawn il-mumenti m'hemmx għalfejn ħafna kliem. Imma l-preżenza tas-saċerdot hija minnha nfisha balzmu għar-ruħ u għall-qalb ta' dak li jkun. Aħna l-isfijiet nixtiequ nirringrazzjaw lis-saċerdoti djoċeżani u reliġjużi li joffru is-servizz tagħhom fil-parroċċi u l-komunitajiet, fl-isptarijiet u fir-residenzi speċjalizzati ta' kura biex ikunu preżenti fil-mumenti tal-aħħar nifs ta' dak li jkun u jkunu wkoll ta' spalla, ta' faraġġ, ta' kelma ta' konsolazzjoni l-qraba ta' dak li jkun miet, tal-persuna li tgħaddi għal ħajja ta' dejjem. Tajjeb li aħna l-familjari meta jiġi nieqes xi ħadd minna, xi ħadd tażiż tal-familja, nidraw nissieħbu mat-talb tal-Knisja, bit-talba għażiża li ngħidu għatihom ulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem iddililu, jistrieħ fis-sliem. Din it-talba tajjeb nitalmuha, għalmuha lil-uliedkom, liż-żgħażagħ tagħna, għax inti meta mbagħad tkun konfuż mhux se toqgħod tmur tfittex x'se taqbad tgħid. Dit-talba qasira u fiha t-talba tal-Knisja għall-aħwa mejtin. Din hija talba li l-kol kemm aħna għandna nirrepetu kemm il-darba meta naħslu xi ħadd tażiż tagħna li jagħmel l-aħħar pass, l-aħħar vjaġġ minn din id-dinja d-dinja l-aħjar għal ħajja ta' dejjem. F'Malta mdorrijin li s-saċerdot jakkompanja mill-kamra mortwarja sal-Knisja u mill-Knisja saċ-ċimiterju fejn isir id-difna. Minħabba li n-numru ta' saċerdoti fil-parroċċi qiegħed dejjem jonqos u minħabba li l-ħin biex is-saċerdot jasal sal-kamra mortwarja u lura lejn il-Knisja qed jiżdied minħabba traffiku, inħass li s-saċerdot aħjar ikun disponibbli fil-Knisja għal qudies li jkun hemm qabel funeral u biex joffri saba' lin-nies fil-Knisja u jamministra l-qrar lil dawk li jkunu qed jippreparaw biex jipparteċipaw fil-quddiesa tal-funeral. Qegħdin nagħmlu għażla mhix faċli, għażla jibsa li s-saċerdot ma jibqgħux jakkumpanjaw l-eżis mejtin tagħna mill-kamra montwarja. Minflok il-mejtin tagħna jkunu akkumpanjati mill-qraba u s-saċerdot jilqagħhom fil-bib tal-Knisja u hemmhekk issir it-talba tal-barka qabel tibda ċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa tal-funeral. Il-quddiemi jinħarġu wkoll direttivi iżjed speċifiċi ta' kif dan jiġi organizzat u jibda jseħħ proprju minn wara l-Għid Imqaddes. Iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa aħna l-isfijiet nafdaw li tkun dejjem qatt ta' fidi fil-fidwa li ġab Ġesu. Dik il-fidi li fiha aħna nemmnu li hu l-qawmien u l-ħajja. Minn hawn u ftit jiem oħra aħna niċċelebraw il-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet, ir-rebħa tiegħu fuq il-misteru tal-mewt li jġibilna tant dulur u tant ansjetà. Wara l-quddiesa li għandna tkun propju espressjoni ta' fidi, liturġija sobrja, li nituża u meqjuma, ikun hemm ir-rid tal-aħħar tislima li huwa l-istess espressjoni ta' din l-istqarrija tal-fidi, mod kif aħna nirringrazzjaw lil Alla ta' dak kollu li għamel ma' ħutna l-mejtin, kif ukoll nafdaw lil mejtin ħutna għal ħniena, il-modrija u l-kompassjoni ta' Alla. Il-purċissjoni lejn iċ-ċimiterju tibqa' ssir akkompanjata mill-kleru għażistana u aħna l-isfijiet nitolbu li din il-purċissjoni li ssir mill-Knisja fejn tkun saret il-quddiesa tal-funeral għaċ-ċimiterju tibqa' tkun purċissjoni ta' dinjità. Anke jekk hemm bżonn trasport propju f'sitwazzjoni mhux dejjem ikun faċli u minkejja li tista' tieħu tul, aħna qed nagħmlu l-għażla li nakkompanjaw lil ħutna għad-difna. Din hija għażla li qegħdin nagħmlu u nitolbu wkoll il-kooperazzjoni ta' kulħadd biex dan il-mument importanti fejn il-Knisja qed takkompanja lil ulieda għad-difna dejjem isir b'rispett, dinjità u bi spiritu ta' fidi. Ir-rit tad-difna
huwa mument partikolari ħafna fejn il-fdalijiet ta' ħutna jintraddu lejn l-art waqt li nagħlqu l-kaptelli nħossu qafsa kbira ta' qalb. It-talb tal-Knisja l-preżenza tas-saċerdot nixtiequha tkun il-faraġ, il-kompassjoni, is-solidarjetà ta' kull wieħed waħda minna, ta' kull min jgħaddi mid-dulur, mill-luttu, tat-telfa ta' xi ħadd għażiż. Qegħdin ngħixu f'soċjetà li tibża taffaċċja il-mart u l-mewt. Aħna l-insara għandna risposta differenti quddiem dak li jagħtina dulur kbir. Hija l-fidi tagħna f'Ġesu li qam mill-imwiet imma li ġar fuq il-martana, li ħa fuq id-batija tagħna, l-umiljazzjoni tagħna, saħansitra id-dnub tagħna. Salla bnieh bid-dnubietna imma ur xoxta għaġafda fil-missier. Irrid kollu tal-funerari tkun dan l-att ta' fiduċja li permezz tiegħu aħna li għadna hawn nafdaw lill-leżiż tagħna li tant ħabbewna u li aħna nibqgħu inħobbu għal dejjem fidejn Alla li huwa mħabba, fidejn il-mulej li bwiċċu minn quddiem Marta tibki lil huwa jgħidilha jien hu l-qawmin u l-ħajja. Kull min jemmen fija u koll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. U għad-domanda ta' Ġesu lil kull wieħed waħda minna. Temnu inti dan? Temnu inti dan? Jalla risposta tagħna tkun dik ta' Marta. Iva mulej. Jiena nemmen li inti l-Messija, li ben ta' Alla, dak li ġie fid-dinja. Sa nixtieqkom anke f'dan il-ħadd li rajna l-qawwa ta' Ġesu fuq il-mewt bil-qawmien tal-ħabib tiegħu Lażru, nagħmlu mument ta' silenzju u niftakru fil-mejjin eżiż tagħna. Din il-fidi li Ġesu huwa l-qawmien u l-ħajja. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mill-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Jum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom mill-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Imdawlin bin din il-kelma ta' Ġesu jienu l-qawmin u l-ħajja jew inġeddu l-fidi tagħna fil-kelma ta' Ġesu u fil-qawwa tiegħu fuq il-mewt. Nitolbu għal Papa Franġisku biex il-mulej ikompli jbierku bl-erf, bis-saħħa u bil-paċenzja. Nitolbu għal parroċċi kollha tagħna biex aħna nippreparaw issa bil-qrib għal festi għad-disa tal-Għajt ikunu komunitajiet ta' fidi, ta' tama u ta' mħabba. Nitolbu. Nixtieq nagħmel talba speċjali għal kull min
qed jipprepara biex juhsem fiċ-ċelebrazzjonijiet eżiż tal-ġimgħa l-kbira. Tant volontieri, tant dilettanti, tant nies li għal-ġimgħa kbira jagħmlu ħafna sagrifiċċji, mhux huma biss, il-familji kollha tagħhom. Nitolbu ħafna lihom biex huma jitlu fl-ispirtu ta' vera tal-ġimgħa kbira. U dil ħaġa tressaqhom ħafna lejn xulxin u fuq kollox lejn Ġesu. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk li tbedu minnek biex dawn il-ġranet qaddisa tad-duluri tal-ġimgħa kbira tal-Għid jarfu kemm tħobbna, kemm tadirna, kemm tħenna lina. Nitolbu. Nitolbu għall-adulti li se jitgħamdu f'lejt il-kbir biex il-mulej jkompli jgħinhom f'din l-aħħar mixja li twassalhom għall-magħmudija u jimlihom bil-barka u l-qawwa tiegħu. Nitolbu. Nitolbuk mulej tagħti l-mistrieħ ta' dejjem lill-mejtin eżistana li aħna nafdawhom fidejk mimlijin bil-fidi fil-qawmien ta' Ġesu. Nitolbu. Ilqa' mulej it-talb tagħna. U għatina l-grazzja li f'din il-ħajja ngħixu ħsiebna fik u ngawduha mod tassew sabiħ li Kristu sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox għati widen għat-talb tagħna u bis-saħħa tas-sagrifiċċju li nofrulek naddaf lil qaddejja tiegħek li minn għandek ħadu it-tagħlim tal-fidi nisranija bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bħala bniedem veru beka lil ħabibu Lazzru. U bħala Alla li hu minn dejjem qajmu mill-qabar. Hekk ukoll li ħenna lina l-bnedmin
u jagħtina ħajja ġdida bil-misteri għaddisa tiegħu. Bil-ħtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem qudiemek iqimu l-kobor tiegħek. Fl-imkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna. Waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalik nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Korrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nqudiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Bettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Fl-imkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, ma' San Filip u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minhu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek: inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubit ta' dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewtijek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja fid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tijek eħlisni meħtiti kollha minn kull ħasen. Zomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tijek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tijek ma tkunx il-kundanna tijaj. Iżda l-ħnina tijak tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan u l-ħaruf talla, dan li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Kif tafu nhar il-ġimgħa għalina il-Maltin u l-Lawċin hija festa għażiża, l-festa tad-duluri, għalhekk ikun mument sabiħ li aħna nersqu lejn il-qrar u tqarbin u kull min jista' jipparteċipa anke fil-proċessjonijiet devozzjonali. Naf li mhuwiex jum tas-sawm obbligatorju ma hija tradizzjoni għażiża ħafna lina l-Maltin li anke fid-duluri noqogħdu naqra lura. Jagħmel tajjeb għar-ruħu għall-ġisem jgħidu. Mbagħad minn ħadd li ġej nibdew il-ġimgħa mqazza. B'ħadd il-palm tkun ħaġa sabiħa li mill-ħadd li ġej nibdew mid-duluri aħna l-Maltin imma mill-ħadd li ġej żgur niċċelebraw il-ġimgħa mqazza bi spiritu ta' ġabra u anke b'ħafna emil ta' imħabba, paċenzja u karità. Nitolbu. U Alla li tista' kollox lilna li nitqarbnu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu, għodna dejjem fost il-membri tiegħu u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill-parroċċa ta' San Filip, għaż-żebbuġ lill-arċipriet, lill-saċerdoti, lill-kor, tix nagħtuhom ċabċipa lill-kor. Biex hekk il-qudiesa tkun komplita bdejna biċ-ċabċip u nispiċċaw biċ-ċabċip ukoll mhix hekk aħjar. U nirringrazzja ħafna lilkom u waslu l-barka tiegħi lill-morda, lill-anzjani li ma setgħux ikunu magħna, imma naf żgur li min seta' segwina wkoll permezz ta' TVM u mezzi oħra tax-xandir. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-parroċċa ta' San Filip ħaż-Żebbuġ. Ħaż-Żebbuġ ilu parroċċa minn qabel is-sena 1436. Il-Knisja bdiet tinbena fis-sena 1632 u ftit wara tkabbret għal kif inhi llum fuq disinn ta' Tommaso Dingli. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Infakrukom tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-parroċċi tagħkom għal matul ir-Randan. Tista' tiċċekkja x'hemm fil-parroċċa tiegħek billi żżur is-sit ħinijiet.knisja.mt. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.